Għalfejn id-dizzjonarju ta' Vassalli jissemma aktar minn ta' De Soldanis la darba ta' De Soldanis u għedem? Ekku, fil-fatt ħafna drabi aħna infittxu dak li huwa l-eqdem u dak li beda xi ħaġa. U ġustament għandna nħarsu ħafna lejn De Soldanis il għaliex huwa eqdem daqsxejn sewwa minn Vassalli u mhux biss imma Vassalli hu stess jgħidilna li nqeda bil-dizzjonarju ta' De Soldanis u li ġie anke kien iżur Għawdex biex jiċċekkja xi kliem li huma kienx semgħu imma li kien irreġistrah De Soldanis. Imma rridu niftakru illi hemm differenza kbira f'dik li kienet aħna qed nitkellmu fuq qisu popolarità kemm hu popolari. Id-dizzjonarju id-damma ta' De Soldanis ma tantx seta' jkun popolari il għaliex kif taf baqa' manuskritt. U allura kien mitfun biex ngħidlek għal ħafna snin qalb dawk il-kotba ħlief in-nies li kienu verament rridu jkunu riċerkaturi ma kienux ħarsu lejh. Bid-differenza ta' Michelangelo Vassalli li għalkemm kien ta' età żgħira minħabba li kien fruma u fil-qalba tal-kultura u tal-pubblikazzjoni irnexxielu jippubblika d-dizzjonarju tiegħu u allura nsibuh infaħħar u msemmi minn ħafna nies. Ġifieri dika żvantaġġ li kellu De Soldanis li ma tistax tixħdu. Idma id-dizzjonarju ta' De Soldanis naturalment huwa dizzjonarju kbir ħafna u ikbar minn ta' Michelangelo Vassalli fil-fatt. Huwa dizzjonarju fidil ħafna lejn il-lingwa sħiħa tan-nies li allura ma toqgħodx tażel De Soldanis dak li kellu sabiħ fil-fatt illi huwa jidher illi huwa ritratt ġenwin tal-Malti kollu li kien qed jisma' madwaru. Fil-waqt li Vassalli aktar xi għaliex kien lingwista iktar raffinat, allura kien mittiefes, kien xi ftit imniġġes minn teoriji illi ġeluh jażel kelma u jwarrab oħra. Waqt li biex ngħidlek in-nuqqas ta' għarfien ta' De Soldanis u l-entużjażmu tiegħu ġeluh jinkludi tant kliem sewa kull ma sema madwaru jidher li kien jirrekordja. U ma ninsewx ukoll li d-dizzjonarju ta' De Soldanis huwa wkoll minjera ta' informazzjoni anke għall-istorja soċjali. Ġifieri ma limitax ruħu biss għal dak li huwa tifsir tal-kliem, imma kull fejn kien hemm xi ħaġa li kienet ta' interess għal ħajja Maltija, ipprova joħroġha kemm jista' jkun. Allura huwa dizzjonarju fl-istess ħin nistgħu ngħidu enċiklopedija tal-ħajja soċjali Maltija. Fil-fatt kienu ħafna kif tafu, kienu ħafna l-istudjużi li qozzu f'dan ix-xogħol fosthom ewlieni José Cassar Policino u ħareġ ħafna informazzjoni dwar seklu 18 propju minn dak li rrakkonta fid-dizzjonarju tiegħu De Soldanis. Vassalli imma mbagħad jekk nieħdu nħarsu ftit lejn dizzjonarju ta' Vassalli insibuh iktar sistematiku u din hija xi ħaġa li żgur ġibdet ħafna nies lejh. U ma rridu niftakru wkoll dwar il-popolarità dejjem illi kellu numru ta' segwaċi Vassalli, pereżempju Panza Vecchia, illi kien ftit wara Vassalli, jisu student żagħżugħ ħanejtek ta' segwaċi żagħżugħ ta' Vassalli, u li jien ħafna biex ifaħħar billi faħħar il-Vassalli u allura għand il-Maltin iktar waslet il-vuċi ta' Vassalli minn ta' De Soldanis. Kien hemm ukoll il-fatt li De Soldanis barra x-xogħol skużawni Vassalli barra x-xogħol lingwistiku tiegħu kien personaġġ politiku. U allura ħareġ daqsxejn bħala l-eroj u veru. U dan komplew jagħmluh ir-romantiċi kif taf, Dunkarm li jiktiblu dak is-sunett sabiħ, George Pisani u oħrajn, illi dejjem qishom idolizzaw xi ftit il-Vassalli bħala dak iż-żagħżugħ imqareb illi les li joħodha kontra l-istituzzjoni. Dan kollu ġejja il-Vassalli jixel iktar biex ngħidlek quddiem l-oħrajn.